L-għadd ta' immigranti irregolari li waslu f'pajjiżna bejn l-2019 u l-2024 naqsu drastikament bi 93% wara azzjonijiet konkreti mill-Gvern Malti, inkluż bidliet leġislattivi biex is-sistema tal-immigrazzjoni irregolari tkun waħda aktar soda u ġusta kemm lokalment kif ukoll fuq livell internazzjonali. Minn barra hekk jirriżulta li l-għadd ta' migranti li nstabu jgħixu f'pajjiżna legalment u ġew rritornati f'diversi pajjiżi ukoll laħħaq għal iżjed mill-ammont li waslu hawn fl-istess perjodu. Dan it-tarif ingħata mill-Ministru għall-Intern Byron Camilleri waqt li fil-Parlament wieġeb għal mistoqsija tad-Deputata Laburista Davina Sammut-Ħili. Camilleri tenna li l-Gvern ma kienx kuntent bil-status quo fuq l-immigrazzjoni irregolari għal daqstant ħadem mill-qrib ma' pajjiżi oħrajn kemm dawk ta' oriġini kif ukoll oħrajn ta' tranżitu biex dawn il-wasliet tnaqqsu b'mod sinifikanti. Dan fl-istess ħin li inqas ħajjiet intilfu fuq il-baħar. Fil-fatt minn tabella li ġiet ippreżentata mill-Ministru fit-tweġiba tiegħu jirriżulta li tnaqqis bejn l-2019 u l-2024 kien jgħod differenza ta' 2200 persuna. Il-Ministru qal li sar tibdil meħtieġ biex ikun hemm sistema ġusta ma' min ħaqqu protezzjoni iżda wkoll jibsa ma' min ma jkollux dritt joqgħod f'pajjiżna. Dan kien possibbli permezz ta' bidliet leġislattivi, investiment fil-proċess tal-ażil, partikolarment bil-ħolqien tal-International Protection Agency u tnaqqis fl-ammont ta' applikazzjonijiet pendenti. Minn barrek toqfet ukoll ir-Returns Unit fih dan il-Ministeru biex tiffoka fuq ir-ritorn lejn il-pajjiż tal-oriġinu ta' dawk il-persuni li ma jkunux jeħtieġu protezzjoni bħala refuġġati waqt li sar xogħol estensiv fiċ-ċentri kollha tal-immigranti mingħajr ma tpoġġa pis fuq il-komunitajiet tal-madwar kif ġara fl-imoddi. Bis-saħħa ta' dawn id-deċiżjonijiet din is-sena diġà kien hemm 45 persuna li ġew ritornati fil-pajjiż tal-oriġini tagħhom għax ma kinux jikkwalifikaw għall-ażil. Fl-istess ħin l-immigranti irregolari li waslu f'pajjiżna kienu jgħoddu għal 28 persuna biss fl-istess perjodu. Matul is-sena li għaddiet kollha waslu 238 persuna waqt li 162 ġew ritornati f'pajjiżi oħrajn.